nitkellmu dwar in-nomi. In-nomi jinqasmu f'erba' kategoriji: annimali, postijiet, persuni u oġġetti. Annimali bħal kelb. Postijiet bħal ġnien. Persuni bħal tabib. U oġġetti bħal lapis. Hawnhekk għandna lista ta' kliem li huma kollha nomi. Għandna qattus, mera, kelb, tabib, ġiraffa, tifel, żgħar, pjanta, lapis u ġnien. Ħanagħmlu ċirku bl-aħmar dawk in-nomi kollha li huma annimali. Għandna qattus, kelb u ġiraffa. Ħanagħmlu ċirku bil-blu dawk in-nomi kollha li huma oġġetti. Għandna mera, pjanta u lapis ukoll. Ħanagħmlu ċirku bil-vjola dawk in-nomi kollha li huma postijiet. Għandna dar u ġnien. U fl-aħħar nett ħanagħmlu ċirku bl-aħmar dawk in-nomi kollha li huma persuni. Għandna tabib u tifel. U inti tista' taħseb xi nomi li huma annimali, persuni, oġġetti jew postijiet?